Il-Prim Ministru Joseph Muscat mhux talli qed ikompli insisti li jaġġel biex idaħħal l-friżar tal-embrjuni iżda talli issa ħad l-insistenza min-naħa tiegħu fuq livell ġdid. Dan hekk kif meta kien qed jindirizza mass meeting laburista fi Pjazza Tritoni, Muscat qal lil folla laburista li l-friżar tal-embrjuni se jdaħħlu akkosta kollox, anke jekk jibqgħu biss l-unika wieħed li jrid jagħmel dan. Illum nerġa' ngħidilkom irġajt lest mill-ġdid inkun waħdi sabiex niġġieled għad-dritt ta' dik il-minoranza. Il-minoranza li kien qed jitkellem dwarha Muscat hija dawk il-persuni li sal-lum mingħajr l-friżar tal-embrjuni xorta jistgħu jagħmlu l-IVF b'liġi li kien daħħal Gvern Nazzjonalista fl-2012 u li qed tagħti riżultati tajbin għal min ma jkunx jista' jsir ġenitur b'mod naturali. Muscat qed jinsisti li jdaħħal l-friżar tal-embrjuni minkejja l-vuċi ta' oqsma differenti tal-poplu li ma jaqblux li umani fi stat embrioniku ikunu friżati. Saħansitra Muscat jinjora l-appell mill-President ta' Malta, Mary Louise Colero Preca, li appella tal-konsultazzjoni aktar serja dwar dan. Fl-istess meeting laburista li sar jumejn wara manifestazzjoni favur il-ġustizzja u l-verità li għalija attendew eluf ta' persuni, Muscat injora għal kollox dan l-appell favur il-ġustizzja. Fil-fattu ma l-issinx kelma waħda li hija waħda dwar l-istajjer kollha li ħarġu fil-ġimgħat li għaddew u li poġġaw lil Malta fuq il-faċċati tal-gazzetti internazzjonali għal raġunijiet il-ħsiena kollha. Fosthom storja li tikkonferma li daħlu flus f'kont bankarju f'Dubaj assoċjat mal-kumpaniji sigriti tal-qreb tnejn min-nies ta' Muscat. Fil-meeting laburista li sejjaħ minn Muscat stess biex jinċita lil dawk li attendew kontra dawk li ma jaqblux mal-korruzzjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem ukoll dwar is-suq tal-kera fejn wissa dwar restrizzjonijiet ġodda li l-Gvern se jkun qed idaħħal għal dan il-qasam. Dwar is-settur tal-housing soċjali, Muscat qal li mill-flus tal-beħ tal-passaporti se jkun qed jibni units ġodda tal-housing.